Meta kienet josem fil-programm TVAM il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia żvela kif il-Ministeru tiegħu għandu deficit ta' 63 miljun euro. Din is-sitwazzjoni finanzjarja għal il-Ministru Farrugia wrid minant il-predeċessur tiegħu. Jiena wrid sitwazzjoni fejn għandi deficit ta' 63 miljun, 63 miljun. Fl-istess programm Dr. Farrugia tkellem dwar diversi temi oħra fosthom il-mediċini out of stock u qal li s-sistemi bejn id-dipartiment u ieħor ma jaqblux. Apporti deficit ta' 63 miljun euro u qal li sappwirt ieħor minant il-predeċessur tiegħu, l-eks Ministru Joe Cassar. Jekk niġi għal waiting, jien għandi kemm urrit mill-Ministru ta' qabli. Iktar minn 1000 appuntament referrals outpatients. Li ma appuntamenti inżammew minn Novembru sa Marzu sissa. Għax daw kollha jaqgħu fit-2014. U biex daw ma jingħatawx appuntament fit-2014, baqgħu hoarded l-isptar ġol-kaxxi tal-files. F'dan is-sens huwa spjega li nbeda proċess biex jiġu kuntattjati dawk in-nies li kienu qed jistennew fuq il-listi ta' stennija u l-appuntamenti tagħhom baqgħu moħbija fil-kexxun tal-Ministru. Żied jgħid li biftehim ma' dawk kollha involuti ser jinbeda proċess biex jibda jiftaħ l-outpatients bejn l-4 u 8 ta' filgħaxija. Intant il-Ministru tas-Saħħa żvela li bħala waħda mill-ewwel miżuri li kellu jressaq fil-Kabinett biex jibda jiġi implementat il-manifest ta' Gvern ġdid hija dik li jitħallsu l-ispejjeż tat-tieni ġenitur illi jsifru ma' tfal morda bil-kanċer u qal li din il-miżura mistenni tiswa mad 90,000 euro fis-sena. Dwar tat-tieni ġenitur, inġa kkostjajta tiswa bejn wieħed ieħor 90,000 euro. Sa nressaqha Kabinett illum. Hija xi ħaġa li qalbi, naħseb waħda mill-miżuri li bħala Ministru sa nressaq għall-approvazzjoni biex immexxiha. M'qegħdix nitkellmu fuq xi ħaġa li hija fenomenali bħala nefqa minkejja d-deficit li għandi, imma xi ħaġa li tirbaħ ħafna qlub ta' dawk il-ġenituri li jmorru hemmhekk. U għandna nkunu solidarji magħhom.